l-iskejja tal-gvern għadhom ma fetħux u diġà seba' edukaturi li għandhom il-COVID. Se tikkunsidra l-proposta tal-UPE fost oħrajn biex kollox imu fuq online learning. Jina nimxi ma' direzzjonijiet li jagħtuna d-Dipartiment tal-Edukazzjoni flimkien ma' Dipartiment tas-Saħħa Pubblika. Bejnietom faslu il-protokolls li huma rigorużi u nemmen li huma bilanċjati. Jiena bħala ġenitur nista' nitkellem illi batt lit-tifla tiegħi skola mill-ewwel hekk irġajn għamilna. Illum nemmen illi xejn ma jissostitwixxi l-importanza tal-preżenza fiżika fil-klassi jew qed nitkellmu dwar żvilupp ta' ġenerazzjoni f'dak li huwa żvilupp soċjali u żvilupp akademiku. Naturalment il-ġenituri se jingħataw l-għażla, jiena diġà spjegajt li mhux se jkun hemm kwistjoni ta' multi għal dawk il-ġenituri li jażlu li jmorru għall-sistema ta' tagħlim online minflok ma jibatu lill-tfal tagħhom l-iskola, jien bħala ġenitur qed nitkellem bħala ġenitur ta' tifla ta' 8 snin. L-għażla li għamilt hija li nibgħatha l-iskola. Però anke jekk student oħra fl-istess klassi ta' tifla tiegħek ikollha l-COVID, int għandek tagħmel ġimgħatej kwarantin, int lest tieħu dan ir-riskju ġifieri. Mhix kwistjoni ta' teħid ta' riskju, kwistjoni li jiena nemmen illi ma nistgħux nippreġudikaw l-iżvilupp soċjali u akademiku ta' tfal tagħna. Jiena fil-deċiżjoni konxja li ħadna l-mara tiegħi u jiena meta ġejna biex niddeċiedu dwar din id-deċiżjoni importanti għal bintna meta qisna ċ-ċirkostanzi kollha. Ħadna deċiżjoni li ma jkun xaqli li ma nibatux li t-tifla tagħna l-iskola. U qed ngħidu wkoll fil-kuntest ukoll li tar-realtà li aħna ma nafux il-COVID meta se tispiċċa. Jiġifieri jaf qed nitkellmu dwar deċiżjoni li se tkun tot tal-numru ta' ġimgħa, deċiżjoni li taf tot għan-numru ta' xhur u deċiżjoni li tista' toħodna lil hemm hekk ukoll għax ħadd m'għandu garanzija ta' jekk hix kwistjoni ta' xhur, ġimgħat jew snin. Għaldaqstant ħadna dik id-deċiżjoni. Għandha bżejjed teachers. Dak hemm diskussjonijiet li aħna għandna dejjem f'dan il-proċess. Dipartiment Edukazzjoni, l-unions li huma involuti. Aħna qed nagħmlu minn kollox biex l-iskejjel tagħna jiftħu u jiftħu b'mod li jkunu jistgħu jipprovdu it-tagħlim f'dan il-kuntest ġdid, imma ejja naqblu fuq punt wieħed. Ejja naqblu li l-edukazzjoni mhijiex xi ħaġa kapriċċuża ta' tfal tagħna u li hija xi ħaġa li meħtieġa qed nagħtu l-għażliet kollha. Tagħlim online, tagħlim fiżiku. Jekk hemm ġenituri li ma jridu jipprovdu ebda minn dawn iż-żewġ metodi ta' tagħlim lit-tfal tagħhom, ir-responsabilità se jerfgħuha huma. Jien bħala ġenitur nerġa' nitkellem bħala ġenitur mhux bħala Prim Ministru issa, ma nħoss li għandi nċaħħad lil binti mill-opportunità li titgħallem.